qari mill-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli ħarġu mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġakbu u Ġwanni għand Xmum u Indri. Issa il-mara ta' Xmum kienet fis-sodda bid-deni u malajr qalulu biha. Resaq leha, qabadha minn ida u qajjimha. U d-deni ħalliha u bdiet isserviha. Fil-għaxija mbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu l dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan u quddiem il-bieb inġabbret il-belt bi ħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart u ħareġ xatt kbir ta' xjatem li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu minn kien. Il-għada fil-għodu kmieni qabel ma żerna qam ħareġ u mar f'post imwarrab u qatem jitlob. Xmum u sħabu qalulu, kulħadd jistaqsi għalik. U għalihom, imxu mmorru band oħra, fl-irħula tal-qrib, ħalli nipried kemm hekk ukoll, għax għalhekk ħrixt. U dar il-Galilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjatem. Il-kelma tal-Mulk tifħir lilek Kristu. Dan il-Vanġelu tal-5 ħadd ta' matul is-sena ikompli mal-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Propju din is-sena matul il-ħdud se naqraw mill-Vanġelu ta' San Mark li huwa l-iqsar Vanġelu u l-iktar Vanġelu sempliċi. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu se nerġgħu narawh ifejjaq il-morda. Se nerġgħu narawh ikompli jippriedka. U naraw l-entużjażmu li huwa nissel fin-nies. Tantu hekk li n-nies meta semgħu il-kelma ta' Ġesu li kienet kelma qawwija ma l-ewwel dew imorru warah biex jisimgħuh. F'dan il-Vanġelu naraw il-ħeġġa ta' Ġesu biex ixxandar il-kelma tagħna. Għax wara kollox din kienet il-missjoni tiegħu li jxandar l-imħabba li Alla għandu għalina il-bnedmin. Interessanti il-fatt meta Ġesu jfejjaq lill-om il-mara ta' Pietru. Ġesu b'dik id-delikatezza kif jgħidilna l-Vanġelu, qabadha minn ida u qajjimha u d-deni ħalliha dak il-ħin. Naraw il-Ġesu allura li jifhem il-mar tal-bniedem. Aħna bħala bnedmin, min natura tagħna l-bnedmin, aħna nimirdu. Aħna ngħaddu minn diversi mart. Mart li jitfejja u hemm mart sfortunatament li ma jitfejjax. U allura Ġesu llum ukoll qiegħed jgħidilna li jiena magħkom. Jiena solidali magħkom fil-mart. Ġesu huwa id-duwa. Huwa l-mediċina għall-martan. Mhux biss għall-mart fiżiku, imma wisq iktar għall-mart spiritwali. Vanġelu ieħor Ġesu jgħidilna jew għandi intom li tinsabu mħabbtin u taqlin u jiena inserraħkom. Ġesu jaf li ngħaddu minn mumenti diffiċli fil-ħajja. Il-ħajja hija mimlija problemi. Ma rridux nifu hemmhekk. Il-ħajja wkoll hija sabiħa. U sintendi se tkun sabiħa daqskemm se nħallu lil Alla jixfina daqskemm ħanħallu l-Ġesu jimxi magħna. U allura jew nilqgħu dan il-messaġġ li qed jagħtina Ġesu llum
f'dan il-5 ħadd. Xi ħaġa importanti li jgħidilna Ġesu fl-aħħar tal-Vanġelu hija li huwa għalkemm ibent Alla kien isib il-ħin biex jitlob, biex jiddjaloga mal-Missija. Aħna wkoll bħal Ġesu importanti li matul il-ġurnata nsibu ħin biex niddjalogaw ma' Ġesu inkunu nies ta' tagħna. Il-paċi